It-tieqa ta' Dwejra li għal-miet ta' snin paxxiet lil kull min ra iġġarfet kompletament f'kollas li qeret waħda mill-aktar ikoni sinonimi mal-Gżejjer Maltin. It-tieqa ta' Dwejra iġġarfet ftit wara d-9 ta' filgħodu. L-indikazzjonijiet huma li t-tiġrif beda fil-kolonni tat-tieqa u wasal biex it-tieqa kollha krollat. Il-blat tat-tieqa kien ilu jitmermer mill-qiegħ għal diversi snin. Fil-ħin li ġarfet it-tieqa ta' Dwejra ma kien hemm ħadd fuqha u bekk it-tiġrif ma ħallix midruba. Dak li ħafna Maltin u fuq kollox Awċin kienu qed jistennew illi jiġri seħħ. It-tieqa ta' Dwejra m'għadix hemm ikrollata. Dan is-sit huwa sit li huwa magħruf sew kemm mal-Maltin mal-Awċin kif ukoll mat-turisti bħala sit ta' xenarju mill-isbaħ li fuq kollox kienet ikkontribwixxi għal dan ix-xenarju it-tieqa ta' Dwejra. Net News li kien l-ewwel li żvela l-aħbar xandar programm speċjali fl-ewwel sigħat wara t-tiġrif permezz ta' Net Television. Fost il-mistednin il-ġeoloġista Peter Gatt li insista li 3 snin ilu kien wissa dwar x'jista' jiġri. Dak li ġara llum hija li mhux waqa' saqaf imma waqa' kollox. It-tieqa letteralment. Skużani, Sur Gatt, iġin qed tgħid għall-istruttura li kienet tinsab fuq in-naħa ta' barra meta tirreferi għas-sieq. Dak li bingis ngħidu l-pillars huwa li fuqha kienet qed jistrieħ dak is-saqaf. Issa ovvjament jekk iċċedi dik, ovvjament jaqa' kollox. Issa s-sieq innifisha jekk ħares lejha il-bażi tagħha kien mikul ħafna. Ovvjament meta jkollok lata kbira daqs dikka bil-qiegħ tagħha mikul iċ-ċansis huwa li teleb. Kummenti simili fuq il-medja soċjali miċ-chairperson tal-Alternattiva Demokratika Arnold Cassola. Dan l-aħħar kienu tweħlu anke tabelli sabiex il-pubbliku, inkluż it-turisti, ma jitilawx fuq it-tieqa ta' Dwejra, tabelli li sfortunatament mhux kulħadd kien josservhom u n-nies xorta kienu jitilaw fuq it-tieqa minkejja ir-riski illi kien hemm. Naturalment it-tieqa ta' Dwejra ma krollatx għaliex in-nies kienu qed jitilaw fuqha imma għaliex ovvjament il-kors tan-natura ħalla l-effetti tiegħu. L-ewwel reazzjonijiet kienu ta' dieqa. Fost dawk li esprimew soba għall-aħbar li ġarfet it-tieqa ta' Dwejra kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil. Kumment simili mill-Prim Ministru Joseph Muscat. Filgħodu l-Forzi Armati ta' Malta ħarġu avviż biex in-nies ma jersqux viċin il-mewġ minħabba li jistgħu jpoġġu lilhom infushom f'periklu. Matul il-ġurnata kienu ħafna dawk li ġew id-Dwejra inkluż Maltin illi telgħu għawdex apposta sabiex biex ngħidu hekk jikkonfermaw illi it-tieqa ta' Dwejra m'għadix hemm illi din it-tieqa issa mhux se tkun tista' titgawda minn ġenerazzjonijiet futuri. Fuq il-post ukoll hawn uffiċjali ta' sigurtà sabiex ikunu jistgħu jassiguraw illi il-pubbliku ma jkunx f'xi tip ta' periklu hekk kif kienu ħafna dawk illi ġew apposta sabiex jiġbdu ritratti u filmati tat-tieqa ta' Dwejra illi m'għadix hemmhekk. Iżda it-taħbit tal-mewġ u r-riħ qawwi ma waqqafx lil ħafna li marru jaraw il-fenomenu ġdid, id-Dwejra mingħajr tieqa. Fosthom dawn il-Maltin li tkellmu ma' Net News. Illum iva ġejt apposta biex naraw x'ġara. U issa li qiegħda hawnhekk fil-post x'inhi l-opinjoni tiegħek? Veri sadu. Li għandha tiġri ma nista' nagħmlu xejn fuq. Kulħadd kien jgħid li ħadd tiġri darba, imma jien naħseb xi forsi 20 sena oħra mhux issa. L-opinjoni tiegħi it's a very sad day għal Malta, kulħadd iswed jħoss it-telf tagħha x'kienet a landmark f'Għawdex, tourist attraction ukoll, u issa it's gone forever u speċi ta' se jkun hawn xejn iżjed, anke tfal u hekk mhux se jkunu jafu post bħal da. Fil-waqt li matul is-snin eluf fuq eluf żaru Dwejra apposta għat-tieqa, issa din it-tieqa li tant offrit spettaklu xenarju mill-isbaħ hija biss parti mill-istorja.